Il-Ministru għall-Intern, is-Sigurtà u x-Xogħol, Byron Camilleri, ħabbar li l-korpi dixxiplinati se jkunu qed jirċievu mal-280 miljun euro f'diversi investimenti biex pajjiżna jkompli jtejjeb ir-rata tas-sigurtà tiegħu. B'hekk, l-investiment rikurrenti se jkun kważi tripla u qatt li dak kapitali jiżdied b'5 darbiet meta mqabbel mal-2012. F'konferenza tal-aħbarijiet il-ħamis wara nofsinhar fit-taqsima tal-Air Wing tal-Forzi Armati ta' Malta, il-Ministru elenka uħud mill-investimenti fosthom proġett ta' 6 miljun euro fit-teknoloġija biex tinbidel is-sistema tal-informatika tal-Korp tal-Pulizija flimkien ma' flotta ta' vetturi aktar moderni kemm mar-Rapid Intervention Unit l-RIU kif ukoll fid-distretti. Aktar minn hekk, se jibda xogħol fuq qasas ġodda f'Raħal Ġdid, il-Mosta, ta' Sliema, Ħal-Qormi u r-Rabat Għawdex, flimkien ma' investiment ta' 9 miljun euro fi proprjetajiet tal-Korp. Il-lokalitajiet ta' Buġibba, il-Marsa u Raħal Ġdid se jsegwu lil Paċafil fejn l-uffiċjali jiġu mamra b'aktar kameras ta' sigurtà. Min-naħa tal-Protezzjoni Ċivili, il-Ministru qal li din se tkun aktar imħejja għall-isfidi moderni, inklużi vetturi tat-tifi tan-nar għal karozzi elettriċi, apparat ġdid ta' tfittxija mill-ajru u titjib fl-istazzjonijiet tal-Furjana u Għawdex. Madan se jkun hemm ftehim ġdid tal-ħaddiema tad-Dipartiment bħala parti mill-impenn biex il-bżulija tibqa' tiġi premjata. Camilleri tenna li l-Forzi Armati se jkomplu jissaħħu b'helikopter u ajruplan ġodda sal-2028 b'investiment inizjali ta' aktar minn 10 miljun euro is-sena d-dieħla. Il-faċilità korrettiva ta' Kordin qed tkompli tiġi modernizzata u s-sena d-dieħla se jitlesta xogħol fuq il-faċilitajiet ġodda għaż-żjarat mill-familji, partikolarment għat-tfal. Fl-isfond ukoll ta' statistika internazzjonali li wrid li Malta ġiet ikklassifikata fit-12 post fost l-aktar sikuri fid-dinja minn lista ta' 143 pajjiż, il-Ministru Camilleri f'kumment ma' News enfasizza l-importanza tal-investimenti f'dawn il-ħaddiema f'pajjiżna. Faċli tkellem fuq rispett lil ħaddiem, però aħna minnija bil-fatti. Investejna fil-kundizzjonijiet u drittijiet tagħhom. U llum pajjiżna anka rapporti internazzjonali jgħidu li huwa fost l-aktar siguri fid-dunja propju grazzi għal dawk il-ħaddiema. Mhux biss imma għax tajnihom kundizzjonijiet drittijiet aħjar, però tajnihom l-għodda biex jaħdmu, tajnihom it-taħriġ. U dawn l-investimenti massiċċi li propju anka permezz ta' dan il-budget nistgħu nagħmlu fosthom miljuni kbar fuq helikopter, fuq ajruplan, fil-protezzjoni ċivili, fil-pulizija. Nistgħu nagħmluhom li għandna ekonomija b'saħħitha. U allura dawn il-ħaddiema ħajgawdu, però finalment ħajgawdu l-familja Maltija.